Jumejn wara li ħabbar ix-shadow cabinet tiegħu jew aħjar dak li ħatarlu Ray Bezzina, fid-dar ċentrali beda tgemgim minn dawk li stennew aħjar mingħand Bernard Grech li talab lajn li se jġib tibdil wara l-era ta' Adrian Delija. Bernard Grech kważi ma biddel xejn fix-shadow cabinet b'nies li jkunu fl-istamperija u jinnutaw kollox għallulna li wara li dam ħafna biex jieħu deċiżjoni, issa l-kap ħareġ dajjef għaliex flok żamm mal-bidliet li kellu jagħmel spiċċa kien kostretti ċedi għal pressjoni wara li qam rebus fil-grupp parlamentari. Evidentament Bernard Grech ċeda l-pressjoni kif irrappurtat ukoll il-Malta Today. Dan kif Bernard Grech kellu jmur lura mill-passi li kien se jieħu meta oriġinarjament kien se jqaċċat il-portafolli li kellhom Stephen Spiteri u Robert Arrigo. Eventwalment Bernard Grech kellu jċedi u lil Spiteri u lil Arrigo żammhom fejn kienu u lil Delija, Bernard Grech ma rnexxilux jikkonvinċih biex itieħ portafoll. Wieħed minn dawk fl-istamperija li qed jgħid li Bernard Grech ma laħaqx l-aspettattiva u minflok ġab diżillużjoni, saħaq li l-kap għamel żball kardinali li ma kellimx dirett u lid-deputati u minflok uħud mill-laqat saru ma' Ray Bezzina. Ħalla fidejn Ray Bezzina meta l-kol nafu x'ħobbs jikol ir-raġel għallinna wieħed mill-ħaddiema fl-istamperija. Ray Bezzina kien involut f'ingaġġ skandaluż fil-Waste fi żmien il-gvern ta' Lawrence Gonzi. Ex Chief of Staff ta' George Pulicino, Ray Bezzina huwa esponent ewlieni tal-Aqda Repubblika u tpoġġa ma' Bernard Grech fuq insistenza ta' Louis Gallia. Ray Bezzina der ħafna mill-emails velati mill-Malta Today 3 snin ilu fejn jidher imexxi l quddiem ingaġġ ta' kostitwenti tad-deputati u ex-Ministra Nazzjonalisti fil-Waste. Dan baqa' jagħmlu sa ftit ġimgħat qabel l-elezzjoni ġenerali tal-2013 fejn il-Partit Nazzjonalista kien fl-aħħar jiem tiegħu fil-gvern u s-sondaġġi interni tiegħu ukoll bdew juruh li jrid jaqdef u jaqdi ċertu nies biex iżomm ċertu voti. Fil-fatt f'email li Ray Bezzina illum ta' Bernard Grech bat li Xavier Abela dak iż-żmien kap eżekuttiv tal-Waste fil-15 ta' Jannar tal-2013 qallu li sad-9 ta' Marzu id-data tal-elezzjoni għandu jistennieh li jibatlu fuq affarijiet kull siegħa. F'email oħra staqsa li Christine Borge li kienet taħdem fit-taqsima tar-riżorsi umani tal-Waste jekk hux se jċaqilqu xi termini tax-xiftijiet tal-ħaddiema, Borge issaqsih jekk hemm xi problema b'daqshekk. Hawnhekk pronti wieġeb Ray Bezzina u jgħidilha li ċ-ċaqliq ma jagħmilx sens għaliex l-uffiċini ma jiftħux is-sibt u l-ħadd. F'email oħra fejn fiha kien hemm ikkupjat il-kap eżekuttiv tal-Waste talab li Christine Borge biex ma jgerxux ħaddiema u fakkara li l-elezzjoni hi wara l-bieb. Inqas minn xahar qabel l-elezzjoni, is-segretarju privat ta' Gonzi, Monica Mizzi, batet ukoll lil Ray Bezzina u fiha qaltlu li Lawrence Gonzi bħala Prim Ministru ta' 3 ismijiet biex jidħlu l-Waste. Mizzi ta' Gonzi tant kienet insistenti li 3 ijiem wara reġgħet fakritu Ray Bezzina jibgħat lil tal-Waste u jgħidulhom ara x'nirċievi jien. Talabhom biex jaħsbu f'soluzzjoni biex jaqdu lil ta' Gonzi anki jekk waħda temporanja. Quddiem dawn l-emails, uħud minn dawk viċin Bernard Grech qalu li issa Ray Bezzina ma' ġenbu wieħed isaqsi xi kredibilità jista' jkollu l-kap biex jitkellem fuq il-governanza.